Imbdew it-taħdidiet uffiċjali bejn il-Ministru għat-Turiżmu Malti Carmenu Vella u dik Libjana Ikram Bash Imam. Fl-laqgħa l-ħamis filgħodu l-Ministru Vella laqa lill-Ministru Libjana Bash Imam u d-delegazzjoni tagħha u tnejn li huma qablu fuq l-importanza li r-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi tkompli tissaħħaħ. Carmenu Vella qal li t-turiżmu huwa essenzjali għall-ekonomija Maltija u li pajjiżi Mediterranji bħal Libja għandhom jitqisu bħala kollaboraturi u mhux kompetituri. Il-Ministru għat-Turiżmu żied jgħid li ġew identifikati x'joqsma li jistgħu jiġu diskussi sabiex tissaħħaħ il-kooperazzjoni fil-qasam tat-turiżmu bejn iż-żewġ pajjiżi, kemm fuq livell ta' gvern kif ukoll flimkien mas-settur privat. Min-naħa tagħha, il-Ministru Libjana Ikram Bash Imam li tikkunsidra din bħala l-ewwel żjara uffiċjali tagħha f'dan ir-rwol, qalet li l-Gvern u n-nies tal-Libja jridu jsaħħu relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi, kemm fuq livell politiku kif ukoll f'industrija bħal dik tat-turiżmu. Hija faħret lil Malta talli tul is-snin irnexxielha tikseb riżultati ferm tajbin fil-qasam tat-turiżmu u qalet li bħala Ministru tat-Turiżmu se tara kif il-Libja tista' timita dan is-suċċess b'kollaborazzjoni ma' pajjiżna.